Bettajt, forse mhux bil-ġebel imma ħafna logħob illi minħabba illi kulħadd sar għalih waħdu, jilgħab bil-mobile, jilgħab bit-tablet, jilgħab bil-konsol, forsi qed nitbedu minn dak li konna nagħmlu anke naħseb aħna fi żmienna l-logħob li konna nilagħbu aħna. U jiena u s-san morna quddiem skola u l-itfal kif spiċċaw mill-iskola taf x'għamilnilhom. Tajnihom ftit minn daw il-logħob biex it-tradizzjoni ma tintilifx, ħadaq xejn x'għamilna. Mela, flok morna l-iskola ftemna ma' tfal wara l-iskola. Bis-saħħa ta' teacher Charlie minna u nselmula ta' jibna jidula grazzi. X'ismek inti? Mariana. U inti x'ismek? Sophie. U inti x'ismek? Sophie. U inti x'ismek? Taylor. Sam. Kian. Elenia. U aħna niġu id-dan u s-san, ċo id-dan u s-san, all right? Intom, meta ma jkollkom x'tamlu, x'toqdu tagħmlu d-dar? Nara television, nilab. Biex tilab? Lego. Lego? B'xiktar. Tant waħdi. Waħdek. U intom biex tilabu? The princesses. Ġifieri jekk eżempju ngħidilkom. House. Imma ġieli labtu eżempju ta' tiġi ġalamja. Jiena Sophie di s-sister tiegħi. Aħna noqogħdu nilabu, eżempju morru fix-xaftu bħalissa nagħmlu hemok. Fix-xaft. U noqgħod nilabu bil-roti, fil-kampanja, u dawk l-affarijiet. Aħna l-luħ norukom daqsxejn lobs tistgħu tagħmlu meta tkunu wieħedkom tajjeb. Imma biex meta ma tkunx labat. Min jixtieq jagħmel hekk jagħmel idu fuq idi. Tlaqna. Naħseb mhux ma jridux ikunu waħedhom, irid ikollhom xi ġixtieq. Irid ikunu għandu. Mela, ġieli kellkom xi kaxxa ħatarmuha? Ejwa. Jiena meta nara kaxxa naqbad it-tejp u nagħmel affarijiet. Mela, ħa nurikom x'tistgħu tagħmlu b'kaxxa trid. Mela, qbdu mqass. Ma kelli kaxxa. Tawla naqra pizzi bħalma miltina hawnhekk hekk ara u għawġuhom il-ġewwa. U mbagħad ikdbu number saw ta' parsi points. Tajjeb, u mbagħad li ħanamlu ħanpoġġu dil-kaxxa hawnhekk u intom ejja ħdejja. Il-logħba li jmiss jisimha it-tiġi ġalamja. Xi ħadd ħajoqgħod it-tiġi ġalamja? Ħadd bdinti ejja, mbagħad prova waħed inti. Mela issa ħanattilek għajlek nagħmlek blindfold u mbagħad aħna noqogħdu nduru miegħek u inti tittaqbadna. Tlaqna? Ejja, tlaqna. Mela issa ħanilagħbu logħba jisimha Ara ġejja l-mewt għalik. Issa ħanibduha fuq Sander. Mela daħal nagħduh wiċċu l-isfel. Tajjeb? U ħanajdulu Ara ġejja l-mewt għalik biex tixwik, biex taqlik. Ara ġejja, ara waslet din id-daqqa minn tajjilek. U mbagħad xi ħadd tiħdaqqa u jrid jaqta' minn kien Sander, okej? L-ewwel nagħmlu wielu, u mbagħad xi ħadd tiħdaqqa ara ġejja l-mewt għalik biex tixwik, biex taqlik. Ara ġejja, ara waslet din id-daqqa minn tajjil. Int! Ejva, int! Mela int! Inti! Ejva! Ma tistax tikxifni! Bejt kont? Jien ma nafx, isma, ħattu kost tilabu dal-lob? Tamlu li promis li ħatibqaw tiftakru? 1, 2,